Fil-mellieħa, insellem lil daw kollha li qed isegwuna permezz tal-istazzjonijiet One kif ukoll tal-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Natu bidu għal din l-attività li qed issegwi id-direttiva b'konformità mal-awtoritajiet tas-saħħa u għaldaqstant nistieden lill-ewwel kelliema għal din l-attività l-Euro Parlamentari Dr. Josiane Cutajar biex tħejji l-intervent tagħha. Bonġu lil kulħadd, Aziz Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Aziz kollegi melliħin u minn postijiet oħra u ħbieb. Nibda biex nagħtikom l-awgurju għal din is-sena li għadna kif bdejna u nrid ngħid li bdejna bil-kbir. Hekk kif anke ħadna aħbar pożittiva oħra fejn tidħol l-ekonomija tagħna bid-DBRS li hija wkoll credit rating ta' livell A, ġifiri credit rating ta' livell b'saħħtu ħafna, aġenzija internazzjonali li qed tirrikonoxxi l-isforzi li dan il-gvern qiegħed jagħmel anke f'dan iż-żmien straordinarju li ninsabu fih. Ninsabu f'mument ta' emerġenza ta' saħħa u sfida ekonomika kif ilkoll nafu, ma dan ngħiduh biex nifhmu aħjar li meta jiġu daw iċ-ċertifikati narfu napprezzawhom aħjar. Feluq iċ-ċentenarju tiegħu, il-Partit Laburista fil-Gvern wera għal darb'oħra xi tfisser li l-ekonomija ta' pajjiż tkun waħda għaqlija u mħejjija sa' sniena għal meta jinqala l-maltemp. Illum ukoll kważi eluq is-sena minn meta Dr. Roberta Bela wkoll ġie elett bħala il-mexxej tal-Partit Laburista u anke Prim Ministru ta' Malta u Għawdex tagħna minn hawn irrid nieħu din l-okkażjoni biex nifraħlek għal iktar ħidma sfiqa b'risq il-poplu tagħna. Feluq din is-sena nafu wkoll xi jfisser li gvern mhux biss jieħu deċiżjonijiet ebsin f'isem il-pajjiż, imma imexxih baqalu brieda f'sitwazzjoni ta' marda bla preċedent li ħadd minnha ma kien qed jistenna u ħadd minnha ma kellu xi direzzjoni kif ninnavigaw waqt din il-pandemija. Qegħdin illum ukoll fuq għadba ta' tama għal pajjiżna. Għandna Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, tim sħiħ kollu iffukat fuq il-ħidma bi pjan ta' rkupru għal pajjiżna. U fuq dan ċerta li se jitkellmu iktar il-Prim Ministru u d-Deputat Prim Ministru iktar tard. Għalhekk xtaqt niffoka naqra fuq aspett li huwa l-qalbi ferm. Nafu li dan huwa żmien mill-aktar straordinarju u tajjeb illi hawnhekk nirrikonoxxu illi f'din l-emerġenza li qegħdin fiha kull deċiżjoni li jieħdu l-mexxejja tal-pajjiżi huma minn huma u mhix f'pajjiżna fl-Ewropa jew fl-aspett internazzjonali, kollha d-deċiżjonijiet f'dan il-mument huma sensittivi u mhumiex faċli. Iżda ibsa kemm huma ebsin id-deċiżjonijiet iridu jittieħdu, anke jekk dawn spiss ikunu jaqtaw miż-żewġ naħat. Għadni kif semmejt l-għażliet ebsin u hawnhekk irrid ngħid li din ir-responsabbiltà dan il-gvern qiegħed jerfa'ha bi sħiħ. U qed jarfa'ha fl-aħjar interess tal-poplu Malti u għawċ kollu, fl-aħjar interess tal-familji tagħna, tal-ħaddiema tagħna u anke fejn jidħol il-qasam tan-negozju li għandna bżonnu anke biex ikun b'saħħtu. Iżda l-istorja tal-Partit Laburista turina li dan mhux biss partit li jaraf jiddefendi lil Malta f'mumenti faċli, iżda anke f'mumenti ta' diffikultà. U lil minn hekk għaraf li ma huma dawk l-idejat tal-pajjiżna li żmienhom ikun wasal u li għal dan id-deċiżjonijiet fir-rigward jieħodhom ebsin kemm huma ebsin. Dan huwa proprju l-mument fejn iridu naħsbu nirriflettu ftit, mhux biss fuq in-normalità ġdida li għaddejna u għadna għaddejjin minnha, iżda wkoll fuq aspetti oħrajn. Għandna fostna għatta sitwazzjonijiet li kienu diġà fuq l-aġenda tal-pajjiż qabel ma faqqet il-pandemija. U rridu nibdew nifhmu l-effetti li kellha l-pandemija mhux l-inqas fuq is-sitwazzjonijiet li diġà kienu qed joffru sfida lis-soċjetajiet tagħna. Qabel ma faqqa l-Covid fil-verità. Biex nifhmu naslu għal irkupru b'mod holistiku, irridu nżommu f'moħħna kif matul l-aħħar xhur ġew affettwati u ntlaqtu uħud mill-aktar membri vulnerabbli tas-soċjetajiet tagħna
li kienu ġa vulnerabbli qabel ma faqqet il-pandemija. Irridu naħsbu anke f'persuni li kienu diġà jsofru minn qabel minn problemi ta' saħħa mentali jew problemi oħrajn inkluż Mart u nifhmu x'inhu l-impatt tal-ansjetà addizzjonali li ġabet magħha din il-pandemija. F'dawn l-aħħar xhur li ltqajt ukoll jew smajt diversi persuni illi huma ġenituri ta' persuni b'diżabilità illi jaqsmu miegħek esperjenzi u jgħidulek imma jien kif ħanfihem mhux faċli nfihem il-binti jew binta li binti bħalissa ma nistax nannaqhom jew in-nanniet ma jistgħux ibusuhom u din hija realtà li tajjeb illi niftakru illi għadha magħna. U kif se nevalwaw ukoll l-effetti tal-ħinijiet twal online illi l-istudenti tfal iż-żgħażagħ tagħna qed iqattu fuq l-internet. Iva, jiena nemmen fl-importanza tat-teknoloġija bi sħiħ u fuq dan naħdem ħafna fuq livell Ewropew u grazzi għal mezzu pjattaformi elettroniċi it-tagħlim seta' jitkompla għal xi żmien, imma ma rridux ninsew l-aspett fiżiku li huwa importanti wkoll. Konxi li l-ġenituri għandhom pożizzjoni diffiċli qudiemhom, tfal m'għandix imma għandi n-nepotijiet u għandi ħbib tiegħi li għandhom it-tfal li jgħidulek bħalissa mnalla minn bandak it-tablet illi jintefgħu jilagħbu ftit fuqha għax għandna ċertu restrizzjonijiet u tfal tagħna ma jistgħux fil-verità ikunu attivi b'mod fiżiku jew jintaqgħu b'mod fiżiku bħal qabel minħabba ċertu restrizzjonijiet. Nafu wkoll minn studji xjentifiċi kemm il-lat fiżiku ta' soċjalizzazzjoni u inkontru uman ma' sħabhom huwa kruċjali għall formazzjoni u s-saħħa holistika tat tfal tagħna. L-istess l-anzjani tagħna li minn hawn insellem il dawk l-anzjani li qed isegwuna ma kienx faċli għalihom illi anke jaqtaw ċertu kuntatt fiżiku kien hemm min anke biża laqas baqa' jiltaqa' ma' tfal jew in-nepotijiet tiegħu jew inkella minħabba ċirkustanza. U hawnhekk nixtieq insemmi ftit ukoll iż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ aħna żgħażagħ niġu kritikati ħafna drabi li għandna ħafna enerġija u ma nżommux mal-direttivi tas-saħħa. Però tajjeb li nżommu f'moħħna li ma kien faċli għal ħadd u minn hawn insellem il-diversi żgħażagħ li qed jagħmlu sagrifiċċju biex anke jaġixxu b'mod responsabbli. Imbagħad hemm il-pjaga tal-vjolenza domestika li għadna fostna u għadha qed tħalli feriti kbar fost vittmi li spiss ma nkunux nafu bihom. Rajna anke lil Dr. Lidja Bela li matul ix-xahar ta' Novembru u Diċembru kienet qed titkellem dwar din il-pjaga. U hawnhekk nixtieq ukoll niffukaw fuq l-importanza u r-realtà li hemm min m'għandux għarfien jew aċċess biex imur online sabiex jirrikorri għal ċertu servizzi. Għaldaqstant, aħna nfasslu l-politika soċjali tagħna fi żmien li ġej, ejja naħsbu ftit dwar l-impatt fit-tul ta' dawn il-forum varji ta' ansjetajiet li kienu magħna qabel diġà u li jista' jkun żdiedu. Jekk diġà kellna dawn l-isfidi eżistenti qabel kif żdiedu dawn u bliema mod u x'inhuma l-iktar soluzzjonijiet effettivi. Nammetti r-risposti kollha għal dan m'għandix, iżda ċerta fuq ħaġa waħda, illi biex nindirizzawhom irridu naġixxu lkoll flimkien l-stakeholders flimkien mal-gvern u l-politiċi u niġbdu lkoll ħabel wieħed. Irridu anke nisfruttaw l-artificial intelligence biex intejbu l-ħajja ta' dawk li ħajjithom hija affettwata minn ċertu restrizzjonijiet u anke l-kwalità tal-ħajja tal-bniedem b'mod inġenerali. Rridu narblu mill-ġdid xi tfisser soċjetà inklusiva wara l-COVID u hawnhekk se nkompli naħdem bisħieħ fuq livell Ewropew biex it-teknoloġija toffri tassew aċċessibilità u inklusività. Rridu nkomplu nħarsu lejn mezzi sostenibbli u effettivi ta' kif in-negozji żaru medji tagħna l-impjegati tagħhom u tant familji li jaqilgħu għajxin minn dawn l-impjiegi inkomplu nibbuttawhom biex jieħdu n-nifs mill-ġdid. U hawnhekk nirringrazzja wkoll il-Gvern lokali illi kien ta' tant sosten u għadu qed ikun anke fuq livell Ewropew. Ħdimna l-istrateġija għall-SMEs u rridu nkomplu naħdmu f'dar rigward. Imbagħad irridu naħdmu bisħieħ biex indaħlu aktar responsabbiltà u obbligi biex irrażnu l-abbuż fuq il-medja soċjali u diskorsi ta' mibeda u abbużi oħra fuq dawn il-pjattaformi. Irridu nkomplu nisimgħu mill-qrib u rridu nieħdu l-azzjonijiet fuqhom. Il-ħidma ekonomika tagħna għandha tkompli taħdem id fit mal-qasam soċjali kif qed tagħmel. Matul il-pandemija l-ħidma ma waqfitx, qed inħarsu l-qudiem ħalli nżommu r-ritmu fl-oqsma ta' drittijiet ċivili, l-ugwaljanza. U hawnhekk ukoll
is-sem sħiħ tal-mara fis-soċjetà qed nara Rożjan hawnhekk ukoll u nsellem anke lilha il-Ministru Żammit Lewis u l-Ġulja li kienet taħdem qabel fuq din riforma li għadha ħadd titressaq għat-tieni qari. Riforma importanti biex niżguraw li pajjiżna jkollu rappreżentanza aktar ugwali anke fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, jiġifieri l-Parlament. Il-ħidma li qed nagħmlu fuq il-qalba ambjentali u dik diġitali trid tkomplu biex ukoll naraw li ma nħallu lil ħadd warajna. L-isfidi ta' dan-mument ejja ħankomplu ndawruhom vantaġġ għaċ-ċittadini tagħna. Ir-raġuni li dan il-gvern għandu rieda tant b'saħħitha hi li għandu poplu warajh li hu reżiljenti u determinat illi jirnexxi. Jekk urewna xi ħaġa l-aħħar xhur, kienet li l-ħarsin ta' nfusna u l-ħarsin ta' dawk ta' madwarna jiddependu fuq xulxin u m'hemmx waħda mingħajr l-oħra. Dan hu proprju it-twemmin tal-Partit Laburista. Ejja niġġeddu aħna llum biex pajjiżna inkomplu nsaħħuh għal għada. Nirringrazzjakom. Nirringrazzjaw hemmhekk lill-Ewroparlamentari Josiane Cutajar issa nistieden id-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearn biex jagħmel id-diskors tiegħu. Bonġu u grazzi ta' il-merħba il-mellieħa. Meta il-baħar ikun kalm, meta x-xemx tkun qed tiżreġ, tkun dik in-naqaziffa ħelwa, kulħadd kapaċi ibaħħar u kulħadd kapaċi idaħħal il-vapur fil-port. Imma meta jkun il-maltemp, meta l-baħar iqum, meta r-riħ jibda jonfoħ, meta jkun hemm il-beraq u r-rat, u meta tiġi tempesta, mbagħad titturi l-kapaċità tiegħek illi ssuq u l-vapur, illi tbaħħar illi ma tinkaljax, illi l-vapur iddaħħlu fil-port. U dawn l-aħħar xhur, ilna sena issa għaddejjin. Din l-aħħar sena id-dinja kollha u Malta li hija parti mid-dinja, mhux baħar b'nazzi kellna, mhux xemx tiżreġ kellna maltemp, kellna tempesta, kellna urugan mad-dinja kollha. U f'dal mument ridna nuru jekk aħniex kapaċi immexxuh il-vapur, jekk aħna nkaljajniehx f'din is-sena, jew jekk aħna il-vapur aħniex indaħlu fil-port. U waqt li nħarsu l-quddiem tajjeb allura li naraw li din is-sena intkom fdajtuna biex immexxu l-pajjiż f'dit-tempesta, f'dil maltempata, u jekk aħna irnexxilniex. Jekk aħna nkaljajniex, jew jekk aħna mixjin fit-triq it-tajba biex mhux biss nitlu fil-port, imma meta tgħaddi t-tempesta mhux biss aħna nkunu qegħdin kemm mereqniex, imma nkunu b'saħħitna biex nerġgħu naqbdu niġru, biex nerġgħu naqbdu nisprintjaw biex dik illi l-ekonomija, is-saħħa tal-pajjiż illi ilna mdorrijin biha għal dawn is-snin, nerġgħu naqbdu nkunu wieħed mill-ewwel pajjiżi illi nitilqu niġru wara li għaddu dawn ix-xhur. L-ikbar żewġ sfidi kienu l-isfida tal-ekonomija u għadhom u l-isfida tas-saħħa. U ħanaraw x'għamilna fl-ekonomija, fuq l-isfida tal-ekonomija, il-maltemp li ġie fuq l-ekonomija u l-maltemp li ġie fuq is-saħħa. L-ekonomija kellna żewġ toroq għax nażlu u madwar id-dinja, speċjalment dawk il-pajjiżi li huma demokratiċi, kien hemm waħda minn żewġ toroq. Il-gvernijiet, il-partiti jażlu waħda minn żewġ toroq. Jew triq tal-partit u tal-gvernijiet tal-lemin, Malta il-lemin huwa lemin ċentrali, huwa rappreżentat mill-Partit Nazzjonalista, jew triq ta' twemmin xellugi, it-twemmin tagħna tal-Partit Laburista. Partit li ftit tal-ġimgħat ilu għalaq mit-sena, twilibna filosofija u valuri xellugin, u għadna u nibqgħu filosofija u valuri xellugin. U kellna dik it-triq. Jew nagħmlu bħalma jagħmlu pajjiżi tal-lemin, jew għax aħna xellugin nagħmlu u jiġina faċli
illi nagħmlu l-politika tax-xellugin. X'inhuma d-differenzi? Il-lemin, dawk li jemmnu fil-lemin, daw jemmnu il-politika ekonomija tagħhom hi illi inqas ma jindaħal il-gvern fil-ekonomija iżjed aħjar. Illi minnu b'saħħtu jiġri ħafna, minnu inqas b'saħħtu jiġri ftit, u minnu dajjef jibqa' l-art. Dik hija il-mod ta' kif taħdem l-ekonomija tal-lemin. U jekk taraw numru ta' pajjiżi anke f'dan il-maltemp, hekk għamlu qalu aħna minnu kapaċi jmexxi ħalluh jimxi, ma nagħmlu xkiel, ħalluh jimxi, imma min għax ġie l-maltemp u għax wara l-baħar beda jibla l-ilma jereq, daka missuraħu u ħalluh. Dik hija l-politika tal-lemin. Ma minnix hekk aħna. Għax aħna xellugin, għax aħna importana, għax aħna l-partit tal-ħaddiema qegħdna fl-ekonomija nintervjenu, nidħlu, ma niddejqux illi nieħdu l-miżuri u hekk għamilna. Waħda mill-eżjed miżuri importanti li ħadna, u din il-ġimgħa il-Ministru Mirjam Dalli reġgħet ħabbret kif ħankomplu naħdmu fuqha, kienet li salvajna l-impjiegi ta' għexieren ta' eluf ta' ħaddiema, il-wage supplement. Il-wage supplement hija mod kif aħna bħala gvern tħallna direttament fl-ekonomija. Ma ħallejniex illi ma kienx kapaċi jagħlaq u jkeċċ in-nies, imma nisma'. Dal-maltemp ġie fuq kulħadd. Meta l-affarijiet imorru tajjeb, nieħdu pjaċir li ġiet inqasmuh ma' kulħadd. Imma meta l-affarijiet sejrin ħażin, irridu nkunu aħna wkoll illi flimkien nibżgħu għaż-żgħir. Ħalli ħadd ma jibqa' lura. U aħna bħala gvern ma ddejjaqniex nagħmluh da. Bħala gvern aħna qed ngħidu isma' minnu b'saħħtu u kapaċi jżomm rasu fuq l-ilma tajjeb. Imma min huwa inqas b'saħħtu u l-mowġ qed jollih u ħajereq jitla' fuq spallejna u aħna bħala gvern inġorruh u hekk għamilna. Il-wage supplement swietna għexieren probabbilment mijiet ta' miljuni. Ma minnieħ, l-għoniex għastajna nagħmluh u ma niddejqux illi anka jekk hemm bżonn nagħmlu deficit għax aħna nafu illi la tgħaddi del-pandemija ħanerġu niġru, ħanerġu nirrankaw u dak illi qed nonfqu llum ħankomplu nġibuh ndaħluh fis-snin li ġejjin. U allura nifilħu nagħmluh. U għax-xellugin da minnieh. Salvajna l-impjiegi, waqqafna milli ikun hawn il-faqar fil-pajjiż. L-istess palma għamilna mal-kummerċ. Il-kummerċ ma ħallejniex il-kummerċ, speċjalment dawk is-setturi l-aktar li batow waħedhom, ma nċentivajna billi għamilna il-vouchers, billi tajna il-vouchers u meta jasal il-żmien. Fi żmien propizju ħanerġgħu nagħtu vouchers oħrajn biex nagħtu l-inċentiv. Ħalli l-ekonomija u l-kummerċ ma jaqax lura, jibqa' għaddej, ħalli meta tgħaddi l-pandemija mhux noħorġu bil-krozzi, insappu, imma noħorġu lesti bil-muscles preparati ħalli niġru u nisprintjaw. Palma għamilna mal-banek. Aħna tħallna mal-banek biex dawk il-kumpaniji, dawk l-individwi illi kellhom kad-dejn mal-bank, ħadu d-dejn biex jaħdmu, biex jimxu, biex jixtru l-proprjetà tagħhom. Tħallna biex nintervjenu u kieku ma għamilniex hekk, kieku l-banek ħatfu l-proprjetà, ħatfu n-negozji u kieku llum għandna problema kbira. Għax aħna konna b'saħħitna u għax aħna xellugin u ma ddejjaqniex għamilnieh da biex nkunu preparati għal meta jgħaddi kollox. Palma għamilna fis-settur tal-proprjetà, għax nafu li l-proprjetà u l-kostruzzjoni li morru jitfit joffru mod dirett u b'mod indirett l-impjieg lil għexieren ta' eluf ta' ħaddiema u familji Maltin. Naqqasna mid-dħul tagħna bħala gvern fuq it-taxxa biex ninċentivaw biex ngħinu l-beħ tal-proprjetà u l-kostruzzjoni fil-pajjiż. Da kollu għamilnieh għax aħna xellugin. U Malta fortunata illi f'da żmien ta' maltemp, f'da żmien ta' tempesta kellha u għandha gvern xellugi. Għax kieku ma għandniex gvern xellugi, kieku ħadd ieħor kien joqgħod jgħid jiena ma nindaħalx, jiena nħalli kollox kif inhu, minnu b'saħħtu jgħix u mbagħad jistgħan aktar, minnu batuti allura u spiċċa fil-far. Da ma minniex u ma minniex biex minn quddiem kburin, aħna laburisti, dak u twemmin tagħna, il-100 sena ta' laburiżmu qed nuruh illum. Intkom fdajtuna biex l-ekonomija ngħadduha
minn dal-baħar ta' Maltemp u jiena llum biċċi minn quddiem ngħidilkom li daw għamilnieh qed nagħmluh u ħankomplu nagħmluh fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin. Imma t-tieni sfida kienet u hija l-isfida tas-saħħa. Pandemija madwar id-dinja b'mod uffiċjali misset ma' 90 miljun ruħ. B'mod mhux uffiċjali għax hemm ħafna pajjiżi li l-qas biss jirrekordjaw u jittestjaw, probabbilment id-doppju jekk mhux it-triplu ta' hekk. Mijiet ta' miljuni ta' nies madwar id-dinja. F'Malta wkoll, naf, f'Malta wkoll. Aħna mill-bidu nett, fi frar tas-sena li għaddiet. Għedna li għandna tir partikolari. Dak it-tir illi nkunu kapaċi noffru l-kura li l-kull min ikollu bżonna. U dem għedniex biex nkunu għedna xi ħaġa, jew flajru, imma għednija għax dakinhar konna qegħdin naraw pajjiżi kbar ħata fuq tal-Italja, fi frar u f'Marzu li għadda. Fejn ma kinux qegħdin ileħqu bil-kura, fejn kellhom in-nies letteralment il-Belġju, Franza. Ma jistgħux daħluhom l-isptar għax l-isptar ma fadar sodot. Mhux l-ITU da, l-isptar ma fadar sodot. Dik kienet is-sitwazzjoni. U aħna għedna bil-bidu di f'Malta ma rridux narawha. Irridu nkunu responsabbli, irridu nibżgħu għal xulxin, kemm bżonn nieħdu l-miżuri nieħduhom biex in-numri nżommhom taħt kontroll u żidna r-riżorsi biex l-isptarijiet tagħna ileħqu mad-domanda. U llum qegħdin nerġgħu narawha. Fl-Amerika, l-Ingilterra, Franza, pajjiżi kbar li s-sistema tas-saħħa tagħhom sa bal żmien sena konna ħarsu lejhom bħala l-aħjar fid-dinja. Mhux qed insemmu pajjiżi sfortunatament li diġà kienu batuti dawka il-bambinja b'x'inhu jiġri. Daw il-pajjiżi l-kbar. Rum da jerġgħu llum qed imutu n-nies għax ma jifilħux jidaħluhom fl-isptarijiet tagħhom, għax l-emerġenzi mimlijin, għax is-sodod mimlijin. Aħna t-tir tagħna kien illi ma naslux sem. Ma naslux sem. Sa issa irnexxielna. Sa issa bir-riżorsi li żidna. U rrid nirringrazzja minn qalbi lit-tobba lin-nurses il-professjonisti kollha li ħadmu f'dan is-settur. Jiena naf darbtejk l-ġabit fil-ġimgħa nkun l-ITU nkun l-emerġenza, Prim-Ministru ġimgħa kemm il-darba. Nafu mhix x'inhu ma għaddejjin, jagħmel ħajti naħdem ġie tas-settur. Għaddejjin minn żmien diffiċli. Irridu nibżgħu għal xulxin biex innaqsu kemm jista' jkun id-domanda fuq l-isptarijiet tagħna. U rridu nibqgħu nagħmlu għadi. U fejn hemm bżonn nieħdu l-miżuri ma niddejqux nieħduhom. U ħanejt xi ħaġa parentesi żgħira hawnhekk. Ħalli min m'għandux jagħmel joqgħod jivvinta l-istejjer naqtawlu l-għax bil-perżut. Il-Prim Ministru jien dejjem fuq l-istess paġna nkunu f'dil biċċa xogħol. F'di u fl-affarijiet oħrajn kollha. Ħalli ma jgħodux jivvintaw l-istejjer. Aħna tim wieħed, tim maqut, tim kabinet sħiħ, flimkien. Id-deċiżjonijiet nieħduhom flimkien u nagħmluhom flimkien. Jiena Prim Ministru nitkellmu kuljum. Darba darbtejn aktar darbit kuljum hekk hemm bżonn. Tim wieħed, ħalli min joqgħod jivvinta l-istejjer mhux veru. Aħna naħdu flimkien, niddiskutu, kabinet sħiħ, ġieli nargumentaw fil-kabinet, imma d-deċiżjonijiet nieħduhom flimkien u mbagħad naħtwawhom u mmexxuhom flimkien. U anke hawnhekk. Jekk ikun hemm bżonn nieħdu miżuri oħrajn biex nżommu l-isptarijiet tagħna funzjonabbli, biex dak li s'issa minna din is-sena nkomplu nagħmluh għal ġimgħat u x-xhur li ġejjin, sakemm tgħaddi, u se ngħidilkom, meta u kif ħatgħaddi dil-pandemija, kien hemm bżonn nagħmluh, għax il-prijorità tagħna tibqa' is-saħħa tal-poplu tagħna. Mela dik kienet l-ewwel sfida fil-qasam tas-saħħa, illi nżommu l-abilità tagħna illi nagħtu servizz u servizz ta' eċċellenza lil kull min għandu bżonn. S'issa semmejniha u għal ġimgħat u x-xhur li ġejjin irridu nibqgħu nżommuha. It-tieni sfida u jiena ngħid issa t-tieni suċċess tagħna kienet l-istorja tal-vaċċin. Ħalli naraw naqra biex nkunu nafu l-kuntest ta' x'inhu. Jekk taraw illum 11 ta' Jannar tal-2021 madwar id-dinja 85 tal-pajjiżi tad-dinja ma għandhomx il-vaċċin. 85% tal-pajjiżi tad-dinja ma għandhomx il-vaċċin. 4 minn kull 5 pajjiżi il-poplu tiegħu għadhom ma bdewx ilaqmuhom. Aħna maħniex ma dawk, aħna mal-15% mal-ftit pajjiżi li rnexxielna nġibu l-vaċċin ġewwa pajjiżna u bdejna nlaqmu lin-nies.
U wara il-15 ilu ġibna l-vaċċin tal-Pfizer, bħallu 15 bdejna nlaqmu l-ewwel nies, u laqamna eluf sa issa. Jiena llum nista' ngħidilkom b'aħbar tajba oħra, illejla jgħat tasal l-ewwel konsinja tal-vaċċin ieħor tal-Moderna. L-ewwel pajjiż fl-Ewropa li ħadd irċivuh. Tizzijat wara jibdu jirċivuh il-Ġermanja, l-Italja, Spanja, kollha flimkien. U daw ma ġiex b'kombinazzjoni, ġie għax konna aħna, Malta. Fi frar li għadda li bdejna nimbuttaw, bdejna nafsu, il-Kommissjoni, il-Ministru l-oħra, fl-Ewropa, l-pajjiżi l-oħra, fl-Unjoni Ewropea biex naħdmu flimkien, biex il-vaċċin nġibuh flimkien. U nexxilna. Jiena dil-ġimgħa jetta di, u ma nidejjax ngħid. Dil-ġimgħa xi 11 bil-lejl nhar l-erba' f'11 bil-lejl ċempel it-telefon kien l-ambaxxatur Malti fl-Amerika f'Washington. Għalli qed iċempilli Ministru minn pajjiż fil-Karabow illi jixtieq ikellmek. F'11 bil-lejl għax hemmhekk l-Amerika u l-Karabow kienu għadhom xi l-4 ta' nofsinhar, jew 3 ta' nofsinhar. Tlu nkellem. Għalli aħna smajna minn naħa l-oħra tad-dinja illi Malta għamiltu da' suċċess kbir, pajjiż żgħir. Għalli aħna il-Pfizer u l-Moderna nkellmuhom, nippruvaw nkellmuhom l biss jirrisponduna. U għalulna qabel l-2023 tħarsux lejn vaċċin. Ejnuna għandna naraw kif tagħmlu, jien qed aħna l-ewwel poplu Malti, imma mbagħad jekk hemm bżonn iva. Għax il-popli ċittadini kollha huma ċittadini, jekk hemm bżonn ngħinukom. Dan hu suċċess tagħna li madwar id-dinja ħarsu lejna u jitolbuna biex ngħinuhom. Pajjiż żgħir, x'kejken daqshekk. U aħna minna mal-Unjoni Ewropea. Ftehim mal-Pfizer, ftehim mal-Moderna, ftehim mal-AstraZeneca, ftehim mal-Sanofi, ftehim mal-CureVac u ftehim mal-Janssen. S'issa għandna l-Pfizer u għandna l-Moderna. Daw żewġ kumpanija biss għandna ordnat u kommessi illi jtuna 3/4 doza. 3/4 ifisser illi sa Mejju nkunu laqqamna l-kull minnu vulnerabbli ġo dal-pajjiż biex bekk ma jibqax ikollna dik il-pressjoni fuq l-isptarijiet tagħna biex bekk nkunu nistgħu naqsu mill-miżuri għax allura mbagħad ma jkollniex il-konsegwenzi kbar ta' min jieħu il-marda ta' min jieħu l-virus. U bil-Pfizer u l-Moderna biss sa Settembru nkunu laqqamna żewġ terzi tal-poplu jfisser li jkollna il-herd immunity, dik il-famuża herd immunity. Per dawk bil-Pfizer u l-Moderna biss. Jiena qed ngħidilkom illi bħal ma rnexxilna nagħmlu bil-Pfizer u bħal ma rnexxilna nagħmlu bil-Moderna fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qegħdin nafsu. Ħankunu qegħdin nafsu biex tiġi l-AstraZeneca, tiġi l-Janssen u dawk it-timelines li ngħidilkom ta' Mejju ta' Settembru inqasruhom, inġibuhom iżjed il-qudiem biex tas-sajf li ġej ikollna l-ħajja tagħna illi reġgħet qabdet ir-ritmu, illi t-turiżmu beda ġej lejn Malta, illi l-ħajja tagħna reġgħet tittaġġel, illi reġgħna bdejna nimxu l-ħajja ekonomika tagħna. Intkom bdajtuna biex immexxu u aħna qed immexxu, u aħna qed inġibu riżultati. U dawn ir-riżultati jfissew illi l-ħajja tagħna ħaterġa' tibda tieħu r-ruħ. Illi l-kummerċ ħajerġa' jibda jieħu r-ruħ. Illi t-turiżmu ħajerġa' jibda jieħu r-ruħ. Illi l-ħajja kulturali tagħna ħaterġa' tibda tieħu r-ruħ. Illi l-ħajja soċjali tagħna ħaterġa' tibda tieħu r-ruħ. Illi min iħobb il-festi ħajerġa' jibda jieħu r-ruħ. Illi Malta u għawdex kollha ħaterġa' tieħu r-ruħ. Nirringrazzjakom. Nirringrazzjaw hemmhekk lid-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearn għal dak id-diskors interessanti. Issa, sinjuri, nistieden lil Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela biex iħejji d-diskors tiegħu għal din l-attività. Grazzi. Nsellmilkom. X'ma nkunx gburi bit-tim tiegħi meta nisma' l-Ġosjen, nisma' l-Chris, dan it-talent li għandu dan il-partit. Ħbib tiegħi bdejna sena ġdida mimlija tama. Tama għal sena aħjar. Iva, jiena nemmen li din is-sena se tkun sena ferm aqwa minn dik li għadna kif riġna minnha. Forsi bħalissa hemm min qed jiġu id-dubji. U nifhimkom.
għaddejjin minn perjodu li huwa jiebes. U forsi tħoss li huwa jiebes bħalma jkun dejjem l-aktar perjodu jiebes dak li jiġi qabel iż-żmien aħjar. Għax tibda tara żmien aħjar li huwa ġej, imma fadallek tagħmel dik il-biċċa sagrifiċċju iebsa. U għalhekk nifhem lil min f'dan il-mument għandu id-dubji. Illum l-ewwel laqgħa magħkom għal din is-sena. U nixtieq li nitħaddet magħkom b'mod miftuħ mingħajr partiġjaniżmu u nofri ftit ħsibijiet tiegħi dwar dak li nara ġej għal pajjiżna fix-xhur illi ġejjin. Se nkun pożittiv imma bħal dejjem onest u realistiku. Dil-ġimgħa l-istess nies li fix-xhur li għadda kemm il-darba nsistew li nsakkar in-nies f'lockdown. Qabdu miegħi għax qalu qed inkun fiduċjuż wisq. Ngħidilkom biss iżda illi l-fiduċja u l-enerġija illi għandi ġejja mill-fatt li dejjem żammejt saqajja mal-art. Li dejjem bqajt nisma' lin-nies, li bqajt viċin in-nies, kif semma Chris. Lejliet il-miliet Christmas Eve, tafu kif qattajnieh jiena u Chris? Morna l-ITU. Morna l-isptar. Mater Dei, għamilna viżit. Hekk l-affarijiet isiru meta inti tkun verament viċin in-nies. Nitkellem regolari ma' żgħażagħ, pensjonanti, studenti, professjonisti, min ġej mill-industriji differenti tal-pajjiż, bekk li jkollok il-fil dak li qed iħossu in-nies. Ġejja mill-fatt dil-fiduċja, das-sens ta' enerġija, li meta nagħti kelma lin-nies inżomma. X'wedna? Sena ilu, eżatt, x'wedna lin-nies? X'inhu track record ta' sena fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż? L-ewwel weda, bħal da żmien sena, nfakkarkom bħal da żmien sena minn xiex konna għaddejjin. Instabilità politika, kellna kriżi politika fil-pajjiż. Wedna li fi ftit ġimgħat dik il-kriżi inneħħuha. Mhux talli żammejna l-weda, talli dik il-weda wettaqnija fi ftit jiem biss. X'wed niżjed? Li nagħmlu riformi kbar fil-qasam tal-governanza tajba. Il-bidliet li għamilna l-lum, li wettaqna l-lum, kulħadd qalilna li ma tistgħux tagħmluhom. Wettaqnihom. X'wed niżjed? Wedna li nrażnu l-problema tal-immigrazzjoni. Problema li gvernijiet suċċessivi tul is-snin ma sabux tarfa. Wedna hekk, wettaqna hekk. Wedna korp tal-pulizija effiċjenti. Infakkarkom. X'kienu jgħidulna fuq kummissarji għax kemm ħtarna kummissarji u aġenti kummissarji, waħda mill-kritiċi ewlenin. Wieħed korp effiċjenti tajna lil pajjiż korp tal-pulizija effiċjenti. X'wed niżjed? Wedna li nibnu bis-saħħa r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Hemm ukoll qalulna ma taslux. Illum ir-riżultati jitkellmu waħedhom. U għalhekk hija l-kelma ta' din l-aħħar sena, il-kelma li sarfet f'riżultati illi tagħtina l-fiduċja li dak li tkellimna Chris illum u li se nkompli nitkellem dwaru jien ma jkunx kliem fl-arja, imma jkunu kliem li nafu li se jitwettqu. X'ma wedniex? Iżda wettaqna xorta. Li nġibu l-akbar budget Ewropew li qatt ġab pajjiżna. Di ma wedniex sena ilu, imma ġibniha wkoll. X'ma wedniex laqqas? Li jkollna l-akbar budget nazzjonali li qatt kellna f'pajjiżna. Dik ma wedniex, imma għamilniha wkoll. U kien dal-budget hemm ukoll kif semma Chris. Budget li jaħseb fiż-żgħir u fil-batut. Għax dawk huma l-prinċipji tagħna. Stajn iva, ħadna l-għażla li ngħidu min jiflaħ fil-Maltemp, min ma jiflaħx jaqa' lura. Dak mhux it-twemmin tagħna. Lil min jiflaħ wiżinnieh, imma wiżinna l-iżjed. Lil min jiflaħ l-inqas. Dawk huma l-prinċipji li jsawru dan il-partit. U mattuni xtort li meta nħares lura lejn din is-sena ngħid what a year. What a year. Inħares
lejn l-istorja politika ta' pajjiżna u ngħid possibbli li kellna daqstant sfidi f'żmienek qasir? Imma ma ngħidx hekk biss, ngħid possibbli wettaqna dan kollu fi żmienek qasir? Ħarsu x'wettaqna minn Jannar tas-sena l-oħra. Riforma wara riforma wara riforma, bidliet u bidliet għal pożittiv. Ir-riforma jiena pajjiż jekk tħares lejn kif kien iffurmat dal-pajjiż senilu, kif aħna llum tara bidla overhaul sħiħa. Żammejna fejn kien hemm it-tajjeb u kellna ħafna u ħafna tajjeb. U fejn kien hemm bżonn li nagħmlu l-bidliet, għamilna l-bidliet. Illum, in-nies jinteressom fuq wara kollox millum u miż-żmien li ġej. Determinat li noħroġ lil dan il-pajjiż mill-pandemija qawwi u sħiħ. U jien nagħmel riżoluzzjoni waħda ma tantx nemmen fihom. Riżoluzzjoni waħda biss iżda. L-sena li għaddiet ħdimna kemm flaħna. Ħdimt kemm flaħt. Dis-sena wegħedkom li naħdem iżjed. Naħdmu biex dak li telfet il-pandemija nġibuh lura. U jifdal dak li fadal mill-manifest elettorali tal-2017 li rridu nwettquh kollu u qabel jitwettaq kollu. Ikun hemm x'ikun hemm min jipprova joħodna lejn deċiżjoni dwar elezzjoni jew oħra, nifhimhom li jkun hemm dal-kurrenti, qabel jitwettaq il-manifest elettorali kollu ma mmorrux għal elezzjoni ġenerali. Ħbib tiegħi tixel it-television bħalissa tiskrolja fuq Facebook u ħlif tieħi qalb madwar id-dinja ma tarax. Rajna sewdulna qalbna x-xeni koroħ fl-Istati Uniti. L-aħbarijiet dwar il-qat madwar id-dinja kollha raw ir-rati ta' qat li hemm, ir-rat dejjem tiela. Wara kollox itbassir li kellna l-pajjiżna. L-imwiet rekord l-iktar ħaġa minn kollox li tagħmillek swit il-qalb. Kellna min ipprova jkun avventurus fil-mod li ħalla l-ekonomija għaddejja, spiċċa kellu jagħmel lockdown aggressiva. Kellna min ħa direzzjoni differenti, min mara l-deċiżjoni drastika għal lockdown bikri, kmieni marru f'lockdown kmieni, hemm dwejja kbir, sentiment ta' swit il-qalb fost il-popli tagħhom, sfreġju ekonomiku u xorta ma jistgħux jinqalgħu mill-lockdown. F'Malta kellna kollox wartu żgħar? Le. Qas jista' jkollok f'pandemija, ma jistax ikollok kollox wart u żgħar. Iddeċidejna dejjem bla żball nkunu supervi jekk ngħidu li iva. Kien hemm mumenti fejn stajna ddeċidejna differenti. Waqt jiġi żmien qed nieħdu deċiżjonijiet illum kif semma Chris niddiskutu kollox f'kabinett, waqt jiġi żmien li ngħidu dik id-deċiżjoni stajna ħadniha kemm xejn differenti jew stajna ħadniha aħjar. M'għandniex il-vantaġġ illi nafu l-ġimgħa d-dieħla x'se toffrilna, però dejjem żammejna l-bilanċ. Dak kien il-prinċipju ewlieni li gwidana f'dawn l-aħħar xahar xhur ta' deċiżjonijiet li konna qed noperaw fi kriżi. Kriżi li d-dinja qatt ma rat bħala. Ma dejjem żammejna dal-prinċipju li niddeċiedu bilanċ bejn l-ekonomija, s-saħħa, is-soċjal. U bis-saħħa hekk il-pajjiż żammejna ħaddej f'direzzjoni ċara u stabbli. Konna wkoll trasparenti u fattwali ma' nies qatt ma ħbejna lin-nies dwar is-sitwazzjoni reali fil-pajjiż u x'inhu dak li għaddejna minnu f'dawn l-aħħar xahar xhur. Kriżi globali li tolqot 3 setturi ewlenin tal-ħajja tagħna, is-soċjal, l-ekonomija u s-saħħa. Din mhix kriżi ta' waħda, qatt id-dinja mesperjenzat kriżi li tolqot kull settur fil-ħajja. Kellna 11 sen ilu kellna kriżi ekonomika. Ma kenniex kriżi soċjali u kriżi tas-saħħa magħha, din hija a crisis like no other li taqqat l-aspetti kollha tal-ħajja flimkien. U iva, irridu nkunu realistiċi dwar dan meta nagħmlu l-analiżi tagħna, l-analiżi tax-xhur li għaddew, l-analiżi għax-xhur illi ġejjin. B'hekk inkunu nafu fejn qegħdin illum u fejn irridu mmorru għada. Minkejja kollox iżda għandi
fiduċja kbira fin-nies. Fiduċja kbira f'dan il-pajjiż. U meta nitkellem ma ngħidx hekk għax jien pożittiv minni, ma jkunx biss sforz l-entużjażmu li għandi li nara lil dan il-pajjiż sejjer lura normal. Iva, għandi ħeġġa u entużjażmu li nara lil pajjiż sejjer normal. Għaliex? Għax inħobb lil pajjiżi, għax inħobb lin-nies. In-nies kuntenti rrid narhom. Ma rridx narhom bid-dwejjaq qatt f'għaxar xhur fejn stajt gergirt qatt ma gergirt u qatt ma daħħal dwejjaq lin-nies. Nitkellem hekk iżda b'sens ta' ottimiżmu pożittiv iżda fatwali. Għaliex għandi f'idejja l-analiżi ekonomika, soċjali u dik fil-qasam tas-saħħa, semmija tant tajjeb Chris aktar qabel. U meta ngħid analiżi, iva huma l-istudji u huma l-figuri, imma iżjed minn hekk il-fil tan-nies. Dan, il-polz tan-nies. Il-polz. Il-polz li tieħdu meta inti tinżel man-nies, titkellem man-nies. Issejjaħ lin-nies biex jiġu ħdejk jieħdu kafè miegħek. Tinżel int tmur għandhom fil-ħwienet fid-djar. Tisma' qarb telefonata ċempilt numru ta' nies u tieħu x'qed jiġri, x'qed tħossu. Nifhem iva li hawn min ħadaqqa fl-inkam tiegħu. Kellna fi żmien il-miliet il-Skype call na konferenza online ma' sidin tal-barż u tal-każini. Tħoss iva, hemm sens ta' telf ta' inkam, ta' dwejja għax qegħdin magħluqin. Hawn min tilef l-impjieg u rnexxielu minħabba li l-industrija tagħna, l-impjiegi tagħna huma reżiljenti rnexxielu jsib impjieg ieħor. Forsi iktar sikuru wkoll, imma li joffrilu inkam inqas. Nafu wkoll fejn hemm każijiet fejn hemm min mbeżza li jista' jitlef xogħlu. Tkellimt ukoll ma' pensjonanti li kellhom il-pensjoni tajba, ma kienu jagħmlu dak li ftit part-time f'industrija relatata mat-turiżmu. Li bħalissa dak id-dħul addizzjonali li kien jippermettilhom żieda fil-kwalità tal-ħajja mhumiex qed idaħħluh. Studenti li wkoll kellhom part-time u li minħabba li l-employer tagħhom għażel li jżomm l-iktar ħaddiema importanti kellu jwaqfilhom dak il-part-time. Dak il-part-time li kien jagħmlulhom dik id-differenza li biha setgħu jagħmlu kapriċċ fil-weekend li wara kollox hija l-kwalità tal-ħajja. Dak huma r-realtajiet illi għandna bħalissa li tisma' titkellem man nies u li qed ngħixuhom bħalissa. Għalhekk meta nagħmel ir-riflessjonijiet tiegħi fuq is-sena li għaddiet, sena ta' sfidi bla preċedent, kienet waħda iżda li meta nagħmel l-analiżi ngħid kienet waħda fejn għamilna ħafna u ħafna kuraġġ lil xulxin. U għalhekk illi l-għajnuniet soċjali illi tajna kienu kruċjali biex ngħinu lil min kien l-aktar fil-bżonn. Għamilna pakketti finanzjarji wieħed wara wieħed li taw għajnuna bla preċedent. Bekk salvajna l-impjiegi tbassir bħal dan żmien 10 xhur x'kien. Għexieren ta' eluf ta' nies qiegħda. Kombinazzjoni, meta qiegħed fi crisis like no other, iċ-ċansijiet huma li jekk ma taġixxix malajr b'miżuri targeted, iċ-ċansijiet li s-sitwazzjoni taħrablek minn idejk. Kellna bil-kontra li tnaqqas il-qatt, saħansitra kellna negozji li baqgħu jinvestu u baqgħu jimpjegaw lin-nies. Kif għamilnieh? Il-weight supplement, semmiha Chris, miżura kruċjali. Stajna għadna, naraw, nistennew, nitkellmu, ma nagħmlu xejn, naraw il-qatt jerfa' rasu u rajnejha wara Marzu. X'rajna wara Marzu li għadda? Kellna l-qatt li ftit beda jerfa' rasu. Fil-mument li bdejna ndaħlu l-miżuri, rajna li bdejna nrażnu l-qatt, wasal Ġunju, nidejna l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u hemmhekk kien is-sinjal meħtieġ biex il-qatt reġa' beda jieġ
biex il-qatt reġa' beda nieżel ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa biex il-beħ tal-proprjetà sploda l fuq hemmhekk ukoll kell nażla. Kemm kien hemm min beżżan ara ma tmissux ir-rata ta' taxxa tal-beħ tal-proprjetà. Kruċjali qalulna l-pajjiż biex jibqa' dej li jibqa' jdaħħal it-taxxa mill-beħ tal-proprjetà. U jekk se tmissuha se tipparalizzaw pajjiż. Tkellimna u ddeċidejna. Ħadna miżura li llum ir-riżultat tagħha ma jiddubita ħadd. Għax kellna xhur wara xhur ta' beħ rekord ta' proprjetà fl-eqqel ta' pandemija. Dak huma frott id-deċiżjonijiet għax imxejna b'mod iggalbat. U l-galbu kien dak il-kriterju li baqa' jmexxina il-qudiem. U tal-weight supplement sissa tħadditna li se nżommuh sa Marzu illi ġej. Jekk hemm bżonn nestenduha l-iktar minn hekk sabiex niżguraw li ebda negozju ma jaqa' lura u fuq kollox li l-għajxien li l-ħobża ta' kuljum tal-ħaddiema tagħna, aħna iva l-partit tal-ħaddiema, aħna wkoll il-partit ta' min iħaddem sabiex niżguraw li ħadd ma jitlef il-ħobża ta' kuljum tiegħu. Imbagħad ktgħiduli x'mexxi iżjed dak il-5 pilastri tal-viżjoni ekonomika li nidejna f'Awwissu li għadda għaliex vera aħna għaddejjin minn mument ta' kriżi. Ma rridu naraw ukoll wara l-kriżi l-10 snin li ġejjin fejn qed naraw li nieħdu l-pajjiżna. U wieħed mill-5 pilastri ewlenin tal-viżjoni tagħna hija l-edukazzjoni. L-edukazzjoni tat-tfal tagħna. L-edukazzjoni fil-pajjiż b'mod ġenerali. U naraw iva nemmnu li l-edukazzjoni hija priorità strateġika għal pajjiżna għalhekk. F'Settembru li għadda insistejt illi jiftħu l-iskejjel, li jiftħu billi l-istudenti billi t-tfal tagħna jattendu b'mod fiżiku. U hemm punt ieħor interessanti li dil-ġimgħa l-Prof Gawċi għamlet referenza għalih. L-iskejjel, il-ftuħ tal-iskejjel b'mod fiżiku, waħda mill-aqwa għodot li għandna biex inrażnu l-infezzjonijiet fil-komunità. Ta' punt li laqat li verament l-attenzjoni. U meta tirrifletti, huwa minnu. Meta ftaħna l-iskejjel aħna dejjem irnexxielna inżommu r-rata ta' infezzjonijiet taħt kontroll aqwa. Poġġejn iva lil-uliedna u lill-edukaturi tagħna bħala priorità. Għalhekk investejna 30 miljun euro iżjed biex stajna niftħu l-iskejjel. Money well spent. F'Awwissu u f'Settembru li għadda nifhem li kien hemm dubji jekk hux se mmorru għal din id-deċiżjoni. Kien hemm min ma xtaqx li niftħu l-iskejjel. Għattajna sigħat u ġranet twal ta' diskussjonijiet Awwissu Settembru li għadda biex stajna mmorru għal din id-deċiżjoni li nemmen li kienet kruċjali għal pajjiżna l-ftuħ tal-iskejjel. X'hemmilna li ma stajniex bħala pajjiż nitilfu ġenerazzjoni ta' tfal fl-iżvilupp soċjali u akkademiku tagħhom. Immaġinaw sena sħiħa ta' edukazzjoni mandatorja, sena minn ftit snin ta' edukazzjoni mandatorja li tintilef ma tirkupra qatt. Għax hija twila wisq sena f'perjodu daqstant qasir ta' edukazzjoni mandatorja. X'kienu qalulna? Qalulna iktar ħaddumu tippreparaw biex tiftħu milli se ddumu biex tagħlqu. Hekk qalulna f'Settembru u f'Ottubru li għadda beżżaw lill-edukaturi tagħna biex jaqtaw qalbhom. Ma ġarax hekk. U rejna kif il-ftuħ tal-iskejjel kienet storja ta' suċċess. U kemm din kienet importanti għall-iżvilupp akademiku ta' tfal tagħna, għall-iżvilupp soċjali, kif ukoll għall-pajjiż mod ġenerali. Sal-lum niftakar din narrattiva ta' Ottubru iktar se ddumu tippreparaw biex tiftħu milli se ddumu biex tagħlqu. Sal-lum għadni ma nifhimx kif hawn min f'dal pajjiż jieħu pjaċir bid-deni. Ma nifhimix, sinċerament magħkom ma nifhimix. Jew għax qatt m'għamilta f'ħajti li nieħu gost bid-deni ta' ħadd ieħor nieħu gost bil-pożittiv. U meta nara n-nies in-nies tilajn il-fuq f'ħajjithom, hemmhekk fejn verament ikolli s-sodisfazzjon. Bħal ma nifhimx is-sens ta' arroganza li jkollok deputat tal-oppożizzjoni li qabbad ġurnalist
jiftaħlu l-biba tal-karozza. Immaġinaw, deputat tal-oppożizzjoni li qabba ġurnalisti jgħidlu iftaħ li l-biba tal-karozza. Tafu xi tfisser dik? Meta tanalizza hija frażi u ordni vera. Imma meta tanalizza tara s-sens ta' arroganza, ta' superjorità, ta' mibeda lejn il-prinċipju tal-umiltà, għax biex tgħidha frażi hekk. Tid verament ma tkunx taf xi tfisser l-umiltà u dan l-appell li nagħmel. Lid-deputati tagħna, lill-grupp parlamentari kollu, l-umiltà li nibqgħu viċin in-nies, li ngħinu lin-nies. Mhux f'dak kollu li jitolbuna, dak huwa impossibbli. Imma fejn nistgħu ngħinu lin-nies f'talbiet li jkunu raġonevoli, u jkun hemm talbiet li jkunu raġonevoli, ejja nagħmlu hekk. Għax dak huwa s-sigriet ta' dan il-moviment li dejjem kien viċin in-nies, li jgħin lin-nies, li mhux dak il-bżonn li għalina forsi mhux importanti huwa żgħir ninjorawh. Nibqgħu viċin in-nies. U tafu ħbib tiegħi s'issa għaddiet madwar 24 siegħa mindu ingħadet il-frażi, għadna ma smajniex kelma ta' kundanna waħda. Għadna ma smajniex kelma ta' kundanna waħda. U nerġa' mmur għall-edukazzjoni, minkejja kollox u kull kurrent kontra rnexxielna nżommu l-iskejjel miftuħin. Wieħed mill-ftit pajjiżi fid-dinja. U r-riżultat tal-li żammejna l-iskejjel miftuħin mhux illum se nħossuh, se nħossuh numru ta' snin oħra. Fejn it-tfal tagħna dawk it-tfal li kieku tilfu sena ta' edukazzjoni mandatorja se jkunu qed igawdu mill-benefiċċju li rnexxielna nżommu l-iskejjel tagħna miftuħin. Uliedna, x'inhuma l-ulied? Il-preżent u l-futur ta' dan il-pajjiż. Il-pajjiż ma jeffordjax li jitlef ġenerazzjoni ta' tfal fl-iżvilupp akkademiku u soċjali tagħhom. Ejja nifhmuha din. Ejja nifhmuha forsi tkun l-ar effett tal-pandemija kieku nittraskurawh. Kieku nħallu nippermettu l-edukazzjoni ta' tfal tagħna li taqa' lura. U nistqar magħkom iva illi dil-ġimgħa ma kienx waħda faċli. Ma kienx waħda faċli għalija għaliex rajt il-konsegwenzi ta' dak li seta' jiġi qudiemna meta tħabbar l-istrajk tal-għalliema u sinċerament ngħid illi ddispjaċini. Iddispjaċini meta tħabbar dan l-istrajk fl-aħħar mumenti qabel kellhom jiftħu l-iskejjel lura wara il-festi tal-miliet. Iżda dejjem emmint fl-għalliema u fl-edukaturi tagħna. Naf kemm minn Settembru Ottubru s'issa għamlu sagrifiċċju u sinċerament grat lejhom. Is-sagrifiċċju li għamlu biex jedukaw l-tfal tagħna fi żmien li mhux faċli għall-pajjiż. Tlaqt mill-punt ta' prinċipju li ma stajniex inċaħdu l-tfal tagħna milli jattendu fiżikament l-iskola u li jkunu ma' sħabhom u jieħdu t-tagħlim tagħhom fil-klassi. Dan kien sentiment illi ħafna madwar il-mejda qablu miegħu. It-tieni punt kien li ma nistgħux nabbu lill-ġenituri b'aktar piżijiet fost oħrajn lil dak il-ġenituri li jaħdmu. Dan huwa l-effetti li kien se jkollna kieku l-iskejjel tagħna ma fetħux. U kollha kienu quddiem għajnejna l-min ried jarhom. Kellna l-konfort tas-supretendent tas-saħħa pubblika li kien jaqbel li l-iskejjel jiftħu. L-edukazzjoni ħbib tiegħi mhijiex materja li nistgħu noqogħdu nitlewmu fuqha. Nistgħu nitlewmu fuq ħafna affarijiet, nistgħu nitlewmu fuq min għandu l-aqwa viżjoni għall-pajjiż, fuq min għandu l-aħjar nies fih danu, fuq ħafna affarijiet fil-ħajja. Imma l-edukazzjoni m'għandix tkun suġġett ta' kontroversja. Dejjem hemm ukoll li isbaħ mid-dialogu ma hemmx madwar il-mejda. L-soluzzjonijiet issibhom bl-arti tan-negozjar. U hekk għamilna. Poġġejna madwar il-mejda, rajna il-fehmiet differenti u llum ir-riżultat ta' dawk is-sigħat ta' dialogu jafhom kulħadd u nixtieq illi nirringrazzja lil stakeholders ewlenin kollha mingħajr ma nħalli ħadd barra li jgħenu sabiex jintlaħaq ftehim, sabiex irrenja l-buon sens, sabiex l-iskejjel fetħu u minn għada it-tfal tagħna se jmorru kollha l-iskola kemm dawk li jmorru.
kemm dawk li jmorru fi skola fi skejjel indipendenti l-uħut minnhom kienu miftuħin, uħut kienu se jiftħu bħala da ġimgħa u qablu li jiftħu minn għada l-iskejjel tal-Istat kif ukoll l-iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzja d-diriġenti b'mod partikolari tal-iskejjel indipendenti li kienu katalisti biex intlaħaq ftehim. Nirringrazzja lil Monsignor Arċisqof u lil Professur Charmaine Gawci tal-kontribut ewlieni tagħhom biex seta' jintlaħaq il-ftehim li lħaqna. Iżda fuq kollox irrid nirringrazzja u grazzi kbira lil dak l-edukaturi u l-għalliema kollha li fil-jumejn tal-istrajk xorta marru fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Intom tajtu servizz lil pajjiż f'mument kruċjali u grati ħafna lejkom. Grazzi wkoll il-imsieħba soċjali tal-kummenti maturi illi għamlu li esprimew opinjoni kawta fuq is-suġġett imma li għenet ħafna biex intlaħaq il-ftehim. Dan huwa l-mod kif naħdmu bħala pajjiż imsieħba soċjali, edukaturi, il-politiċi, in-nies flimkien li kellna sitwazzjoni qudiemna poġġejna bil-qiegħda, rajna x'nemmnu u sibna dik li kienet l-aqwa soluzzjoni għalina. Ħbib tiegħi, iva, fiduċjuż. Fiduċjuż u anka dwar l-ekonomija. Se nagħmel analiżi realistika, mhux pożittiva biss, imma realistika. Realistika għaliex il-fiduċja fl-aħħar mill-aħħar ma tiġix mill-arja. Temmen għax tiġi għaliex l-Awċin u l-Maltin jemmnu fihom infushom. L-imprenditur Awċi u Malti li iva jemmen fit-tkabbir tan-negozju tiegħu imma jemmen ukoll illi jrid jipprovdi għajxien aħjar lill-impjegati tiegħu. U għalhekk ir-riżultati li qed naraw huma pożittivi u jagħtuna kuraġġ għax-xhur li ġejjin. Għax dan il-pajjiż huwa fiduċjuż li se jkun fost l-ewwel li jitlaq jiġri hekk kif l-effetti tal-pandemija jibdew jonqsu. Iva, nerġa' ngħid anke jekk forsi hawn min m'oġbitux ħafna l-frażi, aħna rridu mmorru lura l-sitwazzjoni ta' business as usual. Insaqsi, lil kull wieħed u waħda minnkom li qegħdin hawnhekk, lil kull wieħed u waħda minnkom li qegħdin issegwuna mid-djar tagħkom. Hawn xi ħadd li ma jridx li jmur lura għal sitwazzjoni business as usual? Ħadd. Ħlief forsi uħud u ngħid uħud ukoll mill-oppożizzjoni ta' pajjiżna. Xi ħadd semmuli xi ħadd li ma jixtieqx jerġa' jgħannaq lill-ommu jew lill-missieru li huma anzjani. Xi ħadd minnha li ma jixtieqx jerġa' jibgħat it-tfal l-iskola mingħajr ma jkollhom jilbsu l-maskla. Saqsuni xi ħadd li ma jixtieqx jaqbad dak l-ajruplan u jitlaq isifer x'imkien imqara l-tliet ijiem, imqara l-ġimgħa. Hawn xi ħadd. U allura għaliex ħaduha daqshekk bi kbira għax għadna li rridu mmorru lejn sitwazzjoni ta' business as usual. Min ma jridx li fil-miliet nerġgħu nagħmlu staff parties? Lejn dak irridu nħarsu, lejn dawn l-affarijiet sbieħ tal-ħajja li fir-realtà jekk noqogħdu nqisu llum dejjem qed isiru memorja aktar imbeda. Ta' kull wieħed u waħda minna l-aħħar kulħadd qed jitkellem kemm ilna l-aħħar li stajna nsifru. Kemm ilna li stajna nagħmlu attività soċjali, dawk l-affarijiet sbieħ tal-ħajja li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed isiru memorja l bogħod. Jien iva, irrid li mmorru lura għal normalità. Issu huwa minnu. Ħadd ma jista' jippretendi li se nfaqgħu subajna ngħidu l-pandemija għaddiet u niġu lura l-normalità sħiħa mill-lum għal-għada. Min jitkellem hekk ma jkunx realistiku, għas ikun jaf x'qed jgħid kważi għaliex kriżi li ilha xahar xhur għaddejja trid iż-żmien tagħha wkoll biex noħorġu minnha mill-aspett ta' saħħa. L-aspett ta' saħħa forsi kważi meta tqis ikun l-iktar wieħed li tista' jkollok timeline speċifiċi dwaru. U mbagħad għandek l-effetti l-oħrajn, it-turiżmu li jrid jibda jirpilja bil-mod jiddependi minnha, ma jiddependi wkoll minn kif jirkupraw pajjiżi oħrajn, l-effetti ekonomiċi imma t-target hija ċara. Semmejthom it-timelines huma speċifiċi
u rridu li naslu għalihom. U tħallux il-min jaqtalkom qalbkom ħbib tiegħi. Tħallux lil min jaqtalna qalbna. Semmeta Ġozjen narġa' nsemmija jien il-bieraħ x'qalet l-Aġenzija DBRS dwar pajjiżna. Rating A high b'outlook stabbli għal pajjiżna. Sa din hija l-Aġenzija illi saftit ilu ma ddejqet xejn tnaqqas il-credit rating għal pajjiżi ġganti. Insemmi, x'għamlet f'Novembru li għadda? Lil Franza, lil Renju Unit, ġganti, pajjiżi ġganti waħedhom aħseb wara kkumparati magħna. Faħret it-track record tagħna, it-track record fiskali bħala gvern, u x'qalet? Wassala biex tikkonkludi li l-finanzi tal-gvern għadhom fis-sod u kkummentaw kif il-qgħad baqa' fl-istess livelli li kellna qabel il-pandemija. Da mhux ngħidu jien, mhux jgħidu l-gvern Laburista. Aġenzija ta' kreditu internazzjonali li r-reputazzjoni tagħha ma jiddubita ħadd. Dawn ir-riżultati rabtuhom ukoll mal-programm tal-gvern, mal-programmi li għamilna l-Wage Supplement, semmija Chris fost miżuri oħrajn li għamilna, kif ukoll għal fatt li diversi setturi f'pajjiżna fosthom servizzi finanzjarji, l-informatika, l-gaming, komplew jikbru minkejja il-pandemija. Mhux żammejnihom fejn kienu, komplejna nkabruhom. X'qalu iżjed, xi ħaġa li verament kburi biha. Waqt li kien għaddej l-awġ tal-pandemija, mhux biss żammejna l-ekonomija għaddejja, ikkummentat id-DBRS, iżda l-amministrazzjoni ġdida immexxija minni daħlet f'Malta enerġija ġdida, impetus ġdid semmew biex tissaħħaħ is-saltna ta' dritt. U waraw, issa għandna aġenzija ta' kreditu internazzjonali li wkoll qed tikkummenta b'mod pożittiv tagħtina ċertifikat dwar kif mhux biss mexxejna l-ekonomija tagħna, imma kif l-istess waqt irnexxilna nagħmlu bidliet tant b'saħħithom fil-governanza tajba. Dan kollu f'temp ta' sena waħda biss. U iva, naqqat il-governanza bħala pilastru ewlieni għat-tkabbir tal-ekonomija tagħna. Governanza tajba, tkabbir ekonomiku flimkien. U nżommu s-saħħa tal-poplu tagħna dejjem bħala priorità. Fiduċjuż bl-istess mod li kif kellna dar riżultati sbieħ, sfidi ewlenin li għandna ġejjin f'pajjiżna quddiem pajjiżna. F'Marzu li ġej, f'Ġunju li ġej ngħadduhom ukoll bl-istess suċċess, nafu d-direzzjoni ta' fejn sejrin, nafu x'għamilna f'dawn l-aħħar ġimgħat, il-bidliet, ir-riformi li kellna nagħmlu sabiex ngħaddu targets importanti bħalma hija l-Manival li se tkompli tdaħħal il-fiduċja f'pajjiżna. Għaliex ksibna dar riżultati? Mexxejna b'serjetà u konna ambizzjużi. Dik ir-realtà. Qatt m'għadna ġiet l-isfida, ġiet il-pandemija u l-isfida hija akbar minnha. Le, aħna dejjem għadna. Ġiet sfida bla preċedent fuq pajjiżna, fuq id-dinja kollha. Jew noqogħdu taħta, inċedu taħta, jew verament nuru li aħna l-gvern li kapaċi noħorġu l dal-pajjiż b'mod safe u ndaħlu l-bastiment fil-port minkejja l-maltempata. F'Baħar Brazzi ibaħħar kulħadd. Fil-maltemp ibaħħar biss kaptan bikru tajjeb. U rejna kemm konna kaptan bikru tajjeb miegħu għaliex aħbar ewlenija oħra li kellna din il-ġimgħa kienet it-tħabbir tal-Kummissjoni Ewropea fuq il-konfidenza tan-negozji b'mod ġenerali, mejna ħan ikkummenta fuq ir-riżultat li kellna f'pajjiżna għal dak li jolqot in-negozji Maltin u Għawġin. Għamlet stħarriġ il-Kommissjoni Ewropea f'nofs Diċembru, stħarriġ illi huwa stħarriġ ta' kif suppost u mhux stħarriġ li jkollu min jaf kemm il-kurrent warajh. Stħarriġ fejn mir-riżultat tiegħu joħroġ illi n-negozji f'pajjiżna urew ottimiżmu fejn jidħol il-ħolqien ta' impjiegi aktar minn negozji fil-bqija tal-Ewropa. Tafu b'kemm żdied il-persentaġġ ta' titjib fl-ottimiżmu
16% f'xahar wieħed f'Malta u Għawdex. Żieda fl-ottimizmu tan-negozji tagħna ta' 16% f'xahar wieħed. It-titjib f'da sens ta' ottimizmu 5 darbiet iżjed ta' dak li hemm fl-Ewropa, fil-bqija tal-Ewropa. Meta tanalizza tar-riżultati taraw kemm pajjiżna qabel konna dejjem nitkellmu l-aqwa fl-Ewropa. U ġibna riżultati ekonomiċi li dejjem urew li iva konna l-aqwa fl-Ewropa. Illum ngħid li settur wara settur is-saħħa u diversi setturi oħrajn qed nuru kemm verament aħna l-aqwa fl-Ewropa. Ma ġarax ukoll b'kombinazzjoni dan. Ġara dar riżultati sbieħ illi ħarġu mill-istħarriġ tal-Kummissjoni ġraw għaliex konna dejjem gvern deċiżiv li ma ddejjaqx jiddeċiedi u d-deċiżjonijiet anke meta kienu wibsin u anke meta kellna nieħdu deċiżjonijiet mhux faċli fuq governanza tajba dejjem ħadnihom. Anke meta konna nafu li se jweġġaw għaliex hemm minnha dejjem li jekk ma tuħux deċiżjonijiet illum il-konsegwenzi tagħhom tħosshom għada u jekk toħodhom illum dbati ftit fil-mument li toħodhom imma r-riżultat long term ikun wieħed sabiħ. Ħbib tiegħi naf illum ħadd forsi ftit iktar fit-tul mis-soltu imma inħoss li llum hija l-ewwel okkażjoni li għandi biex naqsam magħkom dak li nara għal din is-sena u x'qed nara għall futur ta' pajjiżna lil minn Mejju. Semma Chris il-mod għaliex qed inħarsu lejn Mejju, it-targets huma ċari, jekk ma jkollokx targets. Iva, it-targets huma ambizzjużi. Kif kienu ambizzjużi t-targets tal-governanza, tal-bidliet li ridna nagħmlu, tal-manival, kollha kienu ma kellna xejn faċli. Żgur ħadd ma jista' jitkellem dwar sena ta' honeymoon, għax ma kenniex ġurnata honeymoon, kellna biss sfidi li ridna naqbżuhom fi żmien qasir. Ma ħdimna. U r-riżultati llum jitkellmu waħedhom. Fi żmien li ġej ukoll fil-mument li jkun l-aktar xieraq noħorġu il-vouchers, €100 voucher għal kull persuna sabiex inkomplu nżidu l-konfidenza fin-negozji tagħna rridu naraw it-turiżmu iva li jkompli jirpilja, li jibda jirpilja. Niddependu fuq pajjiżi oħra ma se nagħmlu minn kollox biex inġibu is-sits lejn Malta. Bl-istess mod irridu nkomplu naraw li l-muturi tal-ekonomija tagħna jibqgħu joħolqu l-ġid u jżidu dak il-ġid. Qed nara inċentivi illi jsaħħu l-industriji lokali sabiex jespandu u anke hawnhekk l-immaniġjar tajjeb tal-pandemija mill-aspett ta' saħħa, mill-aspett ekonomiku se jagħti s-saħħa lill-investituri biex jikomplu jinvestu f'Malta, kemm dawk lokali kif ukoll investituri barranin. U meta min se jinvesti f'Malta, jew qed jara fejn se jinvesti. L-investituri barranin li bħalissa huwa l-mument li qed iħarsu lejn diversi pajjiżi fl-Ewropa, lejn pajjiżi barra mill-Ewropa, fejn se nespandu aħna l-operat tagħna. U meta se jagħmlu l-analiżi ta' Malta u jqisu lil Malta bħala pajjiż bħala waħda mill-options li għandhom biex jespandu fiha. X'se jaraw? Se jaraw pajjiż li ma laqx il-fabriki tiegħu li tul il-pandemija ħalla dejjem il-fabriki li jibqgħu jaħdmu. Li ma ħallix il-ħaddiem għad-dar, ma jistgħux imorru fuq il-post tax-xogħol. Anzi, bil-kontra li ħadna miżuri biex stajna nżommu l-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Għalhekk nemmen l-għandna prospetti tajbin għaliex l-investituri barranin meta jibdew jitkellmu mal-head office tagħhom se jgħidulu araw Malta kif baqgħet għaddejja waqt pandemija. Ikkumparawha ma' kull pajjiżi oħra, u għalhekk nemmen li d-deċiżjoni ta' ħafna investituri meta jħarsu lejn kull pajjiż ieħor se jgħidu iva jixraq li ninvestu f'Malta. Fl-istess ħin irrid nara strateġija b'saħħitha biex ngħinu small businesses tagħna, n-negozji żgħar biex ikomplu jikbru. In-negozji żgħar u l-medji huma l-qalb li tħabbat tal-ekonomija Maltija. U rajnieh f'dawn l-aħħar xhur. Iħaddmu eluf ta' ħaddiema u jsostnu eluf ta' familji. Irridu narawhom jikbru u jiftħu u jimmirħu lejn swieq ġodda. Issa ċans, ejja ħallim il-pandemija noħolqu opportunità. Pandemija kien fiha negattiv,
fiha wkoll il-pożittiv, issa ċans biex nippreparaw ħalli naħarbu niġru. Iva, se nkomplu nħeġġu permezz ta' inċentivi lin-negozji żgħar u medji biex isaħħu l-impriża tagħhom permezz ta' fost oħrajn id-digitalization tan-negozju, skemi li jwassluhom biex jinvestu f'makkinarju iktar modern li jħammeġ inqas u li jwassal biex dak in-negozju jagħmel avvanzi. Irrid nara negozji lokali jespandu u jesportaw lejn swieq ġodda għax nemmen fil-prodott Malti. Nemmen fil-kwalitajiet tal-ħaddiem Malti, fl-industrija Maltija, fil-prodott Malti. Irridu naraw x'se tkun l-ekonomija tagħna long term. Ma naħsbux biss għall-pandemija, ma fl-ekonomija tagħna għat-tul. Sostenibbli. Ekonomija sostenibbli, nħadnu l-ekonomija l-ħadra, nħadnu il-blue economy, fejn l-industrija tuża enerġija aktar nadifa, fejn inċentivaw negozju li joħloq l-impjiegi f'industriji li jwasslu għat-titjib tal-ambjent. Daw bidliet li forsi kieku ma kienx għall-pandemija kienu konna ngħidu mbagħad naraw, inħallu x-xhur, is-snin ma nagħmluhomx. Il-pandemija kienet il-katalista biex nagħmluhom. Niftakar il-President tal-Kamra tal-Kummerċ xurilu kien jitkellem dwar il-kunċett ta' business re-engineering. Nistqar li konċettiku għal-bidu. Ma żmien ikkonvinċini kemm kellu raġun. U dak li rridu nħarsu lejh. Mhux nibqgħu ankrati fil-pandemija, hemm min irid iħalli. Il-pajjiż ankrat fil-pandemija. Aħna rridu nħarsu lil hinn mill-pandemija. U l-pandemija nużawha bħala katalista għal bidliet li għad iridu jsiru. Ħbib tiegħi fadal ħafna u ħafna x'namlu, nemmen illi tax-xhur li għaddejna minnhom kienu wkoll wake-up call għal dak li huma l-valuri ta' dan il-pajjiż, valuri li forsi fl-isforz tal-ġirja ekonomika li konna qbadna jista' jkun li tpoġġew fil-ġemp, mhux tlifnihom, qatt ma tlifna l-valur tal-familja, qatt ma tlifna l-valur tal-għaqda nazzjonali, imma nemmen li f'da x-xhur issaħħew u kienu opportunità tajba biex inkomplu nsaħħu dal-valuri. U għalhekk nemmen illi lil hinn minn Mejju, wara li għaddi Mejju, nkunu badna il-ġirja il-qudiem, ħrabna niġru l-qudiem, ma rridux ninsew it-tajjeb li ħareġ mill-pandemija, il-valuri tajbin, il-governanza tajba. Dawk il-fatti kollha, l-fatturi kollha li għenuna nibqgħu mixjin b'viżjoni ċara il-qudiem. Qed ngħid dan kollu iżda għaliex aħna dal-gvern gburi minn pajjiżu, gburi pajjiżu. Minn hemm jibda kollox biex tmexxi lil pajjiżek trid tkun tħobbu. U mhux tmaqdru meta tkun barra minn xtutna. U jekk hemm karatteristika ewlenija ta' dan il-gvern hija li kollha kemm aħna inħobbu lin-nies u nħobbu lil pajjiżna. Nemmnu fil-ħiliet tan-nies, fil-kapaċitajiet tan-negozju tagħna, fil-ħiliet tal-ħaddiem Malti u għawċi. Nemmen li meta ninaqdu inkunu fl-aqwa tagħna. U da x-xhur kienu żmien fejn l-għaqda nazzjonali karatterizzat lil dan il-pajjiż. Għalhekk il-partiġjaniżmu huwa għodda ta' min irid jifred u ta' min ma jridx jara li l-pajjiżna jikber u javvanza l-qudiem. Għalhekk nemmen illi dan il-moviment iva irid ikun il-forza tal-għaqda nazzjonali. Għax pajjiżna għandu soċjetà ħanina li taf tħobb u tagħder. Għax pajjiżna iva għandu ekonomija b'saħħitha li mbniet fuq il-familji u l-imprendituri tagħna. Issa wasal iż-żmien li pajjiżna jaqbad triq ta' maturità lejn mudell ekonomiku aktar sostenibbli. Għax il-ħajja tagħna saħħitna napprezzawha u nieħdu ħsiebha b'deċiżjonijiet bil-għaqal u bilanċjati. Għax lil uliedna rridu nagħtuhom l-aqwa trobbija, bl-aqwa edukazzjoni li twassal għal futur b'saħħtu għal pajjiżna. Għax għandi fiduċja kbira fikom f'dan il-pajjiż. Li minkejja l-isfidi li għandu se jitlaq jiġri mal-li nsibu dritta.
Għax fuq kollox nemmen fil-familji, nemmen fiż-żgħażagħ tagħna, nemmen fl-anzjani, nemmen fil-pensjonanti, nemmen fl-istudenti, fiż-żgħir, fil-batut, fil-fqir, fis-self-employed, fl-imprendituri ta' pajjiżna, fis-soċjetà b'mod ġenerali. Dak kien li mexxina l-qudiem. Soċjetà maquda, soċjetà li ma tħalli lil ħadd jaqa' lura, soċjetà li temmen li l-aħna huwa akbar mill-jiena. U għalhekk ħbib tiegħi ejja ħanħarsu l-qudiem, ejja ħanħarsu l-qudiem b'ottimizmu, b'realiżmu, pożittività, ejja inkomplu nagħmlu lil dan il-pajjiż gburi bina daw l-aħħar xhur kienu żmien li qatt iridu jinkitbu fil-kotba tal-istorja li mhux se jintesew qatt. Ta' kemm konna pajjiż li għandu verament għaliex ikun gburi bih innifsu, gburi bil-poplu tiegħi, bil-poplu tiegħu, gburi b'dak kollu li jikkaratterizzana bħala Għawċin u Maltin li nħobbu lil pajjiżna nemmen ħafna fikom. Nemmen f'Malta u Għawdex tagħna, nemmen futur sabiħ għal pajjiżna li ġej fuqna ma jdumx, bib tiegħi ejja ħalli flimkien nibqgħu nagħmlu l-aħħar sforzi, ejja ħalli flimkien nibqgħu solidali, nibqgħu naħsbu f'xulxin, nibqgħu nagħmlu l-aħħar mumenti ta' sagrifiċċji flimkien, nibqgħu nosservaw id-direttivi li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika ħanżommu lil xulxin imħarsin minn aspett ta' saħħa ħanibqgħu nħarsu l-ekonomija ta' dan il-pajjiż sabiex malli tgħaddi l-pandemija ssib pajjiż kumpatt b'saħħtu maqut ħalli naħarbu niġru l qudiem u nkomplu nkabru in-negozji tagħna, l-businesses tagħna, l-impjiegi tagħna u verament inħares il qudiem biex inkompli naħdem flimkien magħkom sabiex inkomplu ntennaw il dan il-pajjiż il-fuq u dejjem iktar il-fuq. Nirringrazzjakom. Grazzi. Nirringrazzja mek lill-Prim Ministru Robert Abel għad-diskors tiegħu. Nirringrazzja wkoll id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-Europarlamentari Josiane Cutajar. Nirringrazzja lil kull min attenda u l-segwina permezz tal-istazzjonijiet u anke ukoll ta' Facebook. Il-kumplament tal-ġurnata tajjeb il-kulħadd, il-ħadd tajjeb il-kulħadd, saħħit.